Sinjura President, Kap, Segretarju Ġenerali, Amministrazzjoni u ħbieb. Bħal da żmien 10 snin ilu kont indirizzajt dal-Kunsill Ġenerali għall-ewwel darba. Kont se nikkontesta l-elezzjoni tal-Kunsill Lokali ta' Ħaddingli dakinhar għall-ewwel darba u kont indirizzajt dal-Kunsill Ġenerali u niftakar li dakinhar kont ikkwotajt diskors ta' Ġwanni Pawluttini fil-ġublew lill-politiċi u kien qallhom mhuwiex ġustifikat li tirriduċu l-politika f'sempliċiment rebħ ta' voti. Hemm bżonn ħidma għal kisba tal-ġid komuni. U 10 snin wara qed nerġa' nsemmi dak li qed 10 snin ilu propju għax naħseb li qatt daqsillum f'pajjiżna dan id-diskors ma hu daqshekk relevanti. Quddiem dak kollu li qed jiġri fejn dan il-gvern irriduċa il-politika biss għall-logħba tal-voti u xejn iktar, fejn il-ġid komuni mhux il-prijorità ta' dan il-gvern, aħna qed nippreżentaw ruħna quddiem il-poplu Malti b'impenn li nkunu differenti. Li nagħmlu differenza għall-aħjar. Differenza fil-mod kif isiru l-affarijiet, differenza fil-mod kif jitmexxa l-pajjiż, differenza billi f'pajjiżna nibdew nistmaw lil kulħadd l-istess, kull persuna bid-drittijiet tiegħu jew tagħha. Dan b'kuntrast ma' dak li qed jagħmel il-gvern illum, li flok jagħmel differenza, qed jagħmel differenzi. Nieħdu pereżempju l-każ tal-Caffè Premier li qed nisimgħu ħafna dwaru. Saqsu l-negozjanti Maltin oħrajn li wkoll għaddew minn problemi finanzjarji jekk dan il-gvern ittrattomx l-istess bħall-operatur tal-Caffè Premier li Joseph Muscat ta' 4.2 miljuni. Saqsu li min kellu kirja minn il-gvern u rrid jieqaf jekk il-gvern ħallsux biex jerġa' ħalura dak li hu tiegħu bħalma għamel f'dan il-każ. Saqsu ftit lin-nies ta' Marsaxlok u Birzebbuġa li fil-waqt li l-gvern ta' Muscat kien qed jinkwieta għal periklu ta' ċilindru tal-gas fil-Caffè Premier, fl-istess żmien l-istess gvern kien qed jipprepara tender għal tanker enormi tal-gas ftit il-bogħod mid-djar tagħhom f'nofs il-bajja ta' Marsaxlok. Imma forsi dawn ċittadini tat-tieni klassi. 4.2 miljun għal tal-Caffè Premier bl-iskuża li jneħħi l-periklu, imma xejn ħlif tanger tal-gas għal dawn iċ-ċittadini Maltin. Min jaf, forsi għalhekk fl-istess ġranet li l-Prim Ministru kien qed jinnegozja ma' tal-Caffè Premier kien qed jgħid lill-Ewropa wake up and smell the coffee. Tiftakruha? Wake up and smell the coffee? Jekk il-kafè xammewx tal-Ewropa ma nafux, però llum kulħadd f'pajjiżna qed ixomm din ir-riħa tinten ta' dal-iskandlu tal-Caffè Premier. B'kuntrast ma' dan aħna tal-Partit Nazzjonalista, aħna li qegħdin u dawk li qegħdin isegwuna minn djarhom u li verament għandna għal qalbna il-valuri tal-partit, għandna obbligu iktar minn qatt qabel biex illum fil-Kunsill Lokali u fil-oppożizzjoni inkomplu naħdmu. Il-bieraħ waqt waħda mill-house visits, persuna anzjana minn Ħaddingli qabel ħirst minn għandu qalli dal-kelmiet li nixtieq fl-aħħar tad-diskors nagħlaq bihom. Qalli aħna rajna ħafna fil-passat, taqtaw qalbkom qatt, qalli ressaq dan il-messaġġ, taqtaw qalbkom qatt. U għalhekk ħbieb inkomplu naħdmu, anzi inżidu l-ħidma tagħna biex nuru li f'dan kollu aħna differenti, aħna aħjar. U minn issa nkomplu naħdmu bla waqfien biex meta l-poplu jerġa' jafdana bit-tmexxija ta' pajjiżna, inkomplu nagħmlu id-differenza l-aħjar fil-ħajja tal-Maltin u l-Awċin. Grazzi ħafna.